Brillanti singer. Kull nhar ta' erba' mit-12 ta' frar fid-9 ta' filgħaxija dejjem fuq One. Inkunu ġenerużi mal-Karitas. Is-Sibt 8 ta' frar. Ġurnata xitwija karatterizzata minn xi taqlil. Fl-isfond ta' pajjiż li qed jibki t-telfa ta' wieħed minn ulidu, il-Monsinjur Viktor Grek. Mijiet ta' persuni llum inġabru fil-Konkatedral ta' San Ġwan u anke ma' ġembu sabiex jagħtu l-aħħar tissima lil Dun Viktor Grek, il-fondatur ta' Caritas Malta. Dan anke xhieda ta' rispett li gawdi mill-poplu Malti kollu. Dan wara li l-erba' li għadda Dun Viktor ħalla din id-dinja fl-omor ta' 95 sena. Mal-wasla tal-korteo funebri Dun Viktor ingħata tislima minn qatt residenti u ex-residenti kif ukoll ħaddiema ta' Caritas Malta fil-waqt li ntlaqa fil-Konkatedral b'ċabċipa twila. Dan fil-waqt li t-tenur Joseph Kallija kanta l-Ave Marija. L-aħħar tislima ġiet ikkonċelebrata mill-Arċisqof ta' Malta, Charles Scicluna, fejn qal kif tul is-snin Dun Viktor dejjem ta' ħajtu għal ħaddieħor, hekk kif ma kienx biss qassis iżda wkoll għaddej li dejjem emmen fit-tama. Dun Viktor fis-saċerdoċju tiegħu tgħallem ikun raj u għaddej. Ta' ħajtu bħalma jagħmel ir-raj it-tajjeb, ir-raj it-tajjeb jagħti ħajtu għannaċ tiegħu. Preżenti għal din l-aħħar tislima kien hemm il-President ta' Malta Miriam Spiteri de Bono u żewġa Antni, il-Prim Ministru Roberta Bela u Martu Lidja, l-Speaker Angelo Farrugia, l-Amministrazzjoni tal-Partit Laburista u membri parlamentari miż-żewġ naħat tal-Kamra. Din l-omelija ġiet fit-tmiema bil-frażi inħobbuk grazzi Dun Viktor. Il-ħidma kollha tiegħu inkompluha, insaħħuha u l-kelma tiegħu nożżuha u ngħixuha. Għatihom u lejl mistrieħ ta' dejjem. Jistrieħ fis-sliem. Fil-Konkatedral li kien ippakjat bin-nies il-persuni taw l-aħħar tislima xierqa lil Monsinjur Grek. F'kull waqa' hemm żerrija taqgħu minn ġdid. Din il-kwotazzjoni ta' Dun Viktor kienet ukoll fuq il-ktejjeb li ġie mqassam xi data kemm il-Monsinjur Bormlis kien iħobb u għen il-bniedem tul ħajtu. Il-fokas tiegħi kienet il-persuna umana. Jiena dejjem ħabbejt il-bniedem fejn nifsu, il-valur ta' kull persuna umana, f'kull persuna li tiġi qudiemi anke tkun imkissra nipprova nfittex dak li hu sabiħ u dak li hu tajjeb, għax f'kulħadd hemm is-sabiħ u tajjeb. U dejjem sibt li meta persuna anke tkun infarka kemm tkun infarka, tipprova tħobbha bis-serjetà, tkun ġenwin fl-imħabba tiegħek.